Il-Union tal-Għalliema l-MUT qalet li matul il-laqgħa li saret f'Kastilja il-ħamis ġiet ikkonfermata li teżisti komunikazzjoni mibgħuta minn uffiċjal fl-Awtorità tas-Saħħa dwar il-pożizzjoni tal-ftuħ tal-iskejjel. Komunikat li l-Union tkellmet dwaru nhar l-Erbgħa u li hu mifhum li kien qed jagħti parir lill-Gvern biex ma jiftaħx l-iskejjel fiżikament fl-ewwel jiem ta' dan it-term. Iżda l-erba' filgħaxija fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Ministru ta' Edukazzjoni Ġustin Karwana qalet eżatt bil-kontra. Tawna ebda parir fis-sens li l-iskejjel m'għandhomx jiftħu. Il-Union minnaħa l-oħra qalet li l-konferma ingħatat fil-preżenza ta' rappreżentanti tal-iskejjel u tal-Knisja u rappreżentanti tal-iskejjel indipendenti li wkoll attendew din il-laqgħa. Sal-ġimgħa il-Gvern baqa' jwebbes rasu u fetaħ l-iskejjel b'servizz ta' supervizjoni minkejja strajk ta' jumejn ordnat mill-Union. U fid-dawl ta' dawn id-dikjarazzjonijiet kontrastanti, Net News staqsel il-Ministru min qed jiżbalja. Aħna nikkomunikaw mal-awtoritajiet tas-saħħa b'mod kontinwu. U jekk għandu raġun il-Gvern fuq li ma' bażi l-iskejjel tal-Knisja għaslu li jaqilbu għal talim online. Dejjem kienet li aħna nimxu id fit mal-awtoritajiet tas-saħħa. Kemm il-darba jkolli pariri differenti, ovvjament il-pożizzjoni tiġi riveduta. Donna għamlu hekk, aħna nagħmlu hekk, ġifieri. Fil-fema tiegħek l-iskejjel tal-Knisja indipendenti jumping jew jaġixxu mingħajr bażi? Le, dan l-iskejjel tal-Istat huma responsabilità tal-Istat, l-iskejjel tal-Knisja huma responsabilità tal-Knisja u l-iskejjel indipendenti għandhom l-structures tagħhom. Ġifieri kulħadd jagħmel id-deċiżjonijiet skont l-evalwazzjoni tiegħu. Mistoqsija wkoll jekk l-iskejjel ta' Gvern mhumiex mamra biex jaqilbu għal talim online, Ġustin Karwana qalet li l-istruttura qiegħda hemm, iżda prova twaħħal fl-għalliema li mhux qed isir talim online. Well, much depends on MUT members. L-erba' filgħaxija Prim Ministru Robert Abela rrifjuta li l-iskejjel tal-Istat jaqilbu għal talim online u għeddet li mhux lest li jħallas il-pagi tal-għalliema jekk jaqilbu online. Minnaħa l-oħra l-Ministru ta' Edukazzjoni Ġustin Karwana, pressata bid-domandi tal-medja, waħlet fl-għalliema u spiċċat qalet li dan kollu seħħ minħabba fihom sakemm telqet qabel mal-ġurnalisti komplew jistaqsu.